Illum e dattiġi iċċelebrata l-Istrina 2012 u tistgħu tagħtu id-donazzjonijiet tagħkom billi iċċemplu fuq dawn in-numri illi ser ngħid. 5180-2012 għal donazzjoni ta' 25 euros, 5170-2011 għal donazzjoni ta' 15 euros, u 5160-2027 għal donazzjoni ta' 10 euros. Tistgħu wkoll tibagħtu SMS 5061-9201 għal donazzjoni ta' 11.65 €, jew 5061-8918 għal donazzjoni ta' 6.99 €.